Għal sena oħra l-Oppożizzjoni Nazzjonalista qed ħejji dokumenta qabel il-budget biex tara li twassal l-aħjar idejat possibbli għal ġid tal-poplu kollu u biex pajjiżna jibda jirkupra verament. Ħabbar dan il-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija f'kumment li xandar fuq Facebook u qal li għal darb'oħra l-idejat tal-Oppożizzjoni se jkunu ta' sostennu appoġġ għal kull Malti u Awċi bis-soluzzjonijiet li pajjiżna għandu bżonn anke fid-dawl tal-fatt li għandna gvern tardif u reattiv. Adrian Delija tkellem ukoll dwar l-isfidi li pajjiżna wkoll qed iħabbat wiċċu magħhom kawża tal-pandemija tal-coronavirus. Qal li hu surreali li jkollok lil Prim Ministru Robert Abela jibqa' jgħid li t-tieni mewġa tal-virus ma teżistix. Dwar l-immigrazzjoni qal li din hi sfida li qed toħloq biża' fost il-Maltin u l-Awċin. Dan meta qal li se jkompli jitkellem għan-nies għax kulħadd qed jara li f'pajjiżna hawn wisq barranin. Malta u Għawdex ma jifilħux aktar barranin, sostna Adrian Delija li kompla li jekk mhux se naġixxu issa se jkun tard wisq meta bħalissa għandna 1400 persuna għal kull metru kwadru. Innota fis-sitwazzjoni preżenti mhux ġusta lanqas għal barranin infushom li qed jispiċċaw ibagħthom il-prekarjat u stil baxx ta' ħajja kawża tal-pagi inumani li jingħataw u trattaw wkoll diversi sfidi speċifiċi li qed taħabtu wiċċhom magħhom l-Awċin. Primarjament, dawn jinsabu inkwetati ħafna li diversi wedijiet ewlenin li jagħmel il-Partit Laburista għadhom ma twettqux. Fl-istess waqt, stqar li għandhom ikunu l-Awċin li jiddeċidu dwar jekk issirx il-mina bejn iż-żewġ gżejjer u jekk din tkunx aċċessibbli mill-vetturi privati jew minn tal-massa biss. Adrian Delija fakkar ukoll kif wara 9 xhur Robert Abela għadu qatt ma aċċetta li jiddibatti miegħu. Bl-istess mod u tenna xewqa li jsir dibattitu wkoll matul il-kampanja għall-elezzjoni ta' kap tal-Partit Nazzjonalista.